Il-kuntratt tal-xiri ta' żejt mill-Enemalta Moti f'Diċembru li għadda lill-kumpanija Olandiża Trafigura ser jibqa' fis-seħħ żgur sa' Ġunju. Jikkonferma dan il-Ministru Tonio Fenech ma' One News li jiġġustifika dan għaliex qal li skont huwa l-proċess li bih din il-kumpanija ngħatat it-tender kien wieħed trasparenti. Dan minkejja li bħalissa tissir investigazzjoni fuq każ ta' għoti ta' commission li jinvolvi lil din l-istess kumpanija li allegatament tat commissions lil Frank Sammut, meta dan kien membru tal-Kumitat tal-Beħ taż-Żejt tal-Enemalta. Trat li ngħatat il-kumpanija Trafigura f'Diċembru li għadda, dak ser jibqa' fis-seħħ. Ovvjament it-tender rebħitu b'tender li nista' ngħid li l-proċess li għandna jiena nista' ngħid għax anki wara review sħiħa li għamilna ta' dan il-proċess huwa proċess li jassigura trasparenza. It-tender innifsu jiena mill-informazzjoni li għandi u li l-proċess mexa b'dan il-mod u allura m'għandux għaliex jitwaqqaf. Meta Tonio Fenech kien mistoqsi jekk l-Enemalta tagħmilx riċerka dwar ir-reputazzjoni tal-kumpaniji li minn għandhom tixtri żejt, wieġeb li l-kumpaniji kollha taż-żejt huma involuti f'dik li sejjaħ bħala xi storja. Irrid ngħid li f'dawn il-kumpaniji kbar jekk wieħed jagħmel profile search li qed tifhem bih issib li kollha kienu involuti f'xi storja jew oħra fil-passat sfortunatament. F'każ ta' Trafigura kontu informati imma. Jiena ma nistax ngħid, jiġifieri ma hemmx proċedura definita